Bħalma ġara fuq diversi oqsma oħra importanti, l-kellim ewlieni Laburista responsabbli għall-qasam tal-anzjani, il-professur Anthony Zammit, naqas milli jitkellem dwar xi proposti għandu l-Partit Laburista biex itejjeb is-servizzi offruti lill-anzjani jekk ikun fil-gvern. Waqt il-programm iswed fuq l-abjad ta' din il-ġimgħa fuq Net Television, il-preżentatur Stephen Kalleja staqsa l-professur Zammit għal diversi drabi xi pjani għandu l-Partit Laburista għall-anzjani jekk jirbaħ il-gvern, iżda Anthony Zammit baqa' ma weġibx. Dwar is-servizzi eżistenti Zammit indirettament implika li tant hemm servizzi l-anzjani laqqas biss jafu bihom u kompla l-ewwel priorità tkun li tinħoloq kuxjenza dwar is-servizzi li hemm illum. Jekk inti għandek is-servizzi u hemm min nies maqqas jafu li huma titolati għas-servizzi, l-ewwel ngħidilhom li hemm is-servizzi. Hekk qed nippruvaw nagħmlu. Issa ġejja l-elezzjoni nerġa' nibgħatilhom dak. Mhux qed nitkellem fuq dak jiena tinsaqsi. X'tib ta' servizzi tistgħu toffru Saqsihom se jagħmlu għax ma jafux. Illi jiena hawnhekk kritika kostruttiva nagħmel. What is good is good. Saqsik mistoqsija x'intom tipprovdu se tagħmlu. Stephen Kalleja reġa' jipprova jingħata tweġiba. Ma tlisa tagħmlu. Ma jafux se jagħmlu. Mela le, skużi. Imma inti x'użu għandek illi qed tgħid li għandek is-servizzi u n-nies ma jafux bihom. Jabat miegħu. And this is it. Dak għadek ma tafx kemm wasal se tagħmlu. Ibatu wieħed għajdulhom se jagħmlu. Jekk aħna mhux se nsaħħu l-kura primarja. Diġà x'se tagħmlu? X'servizzi se nżidu? X'servizzi se nżidu? Replacement ara kemm hemm manżani qed jistennew għal katarretti. Se tagħmlu. Li għattajtu għakol, ma t-barra ma Indirizzaw għal-problema, Waqt li rikonoxxa li dak li sar tajjeb minn gvernijiet nazzjonalisti bris l-anzjani u għalli hemm bżonn li jkun hemm aktar informazzjoni biex l-anzjani jkunu jafu x'servizzi huma offruti, il-professur Anthony Zammit ikkritika l-ktejjeb ta' informazzjoni ppubblikat mill-gvern u ddeskrivih bħala propaganda partiġjana.